Matul il-jum tal-erba' n-numru ta' tfal inġabru quddiem il-Parlament biex jippreżentaw dokument b'99 proposta hekk kif ninsabu ftit ġimgħat biss il-bogħod mill-elezzjoni ġenerali. Dan il-proposti saru blan li t-tfal f'pajjiżna jkunu jistgħu jsemmaw leħinhom dwar l-ugwaljanza bejn it-tfal u l-adulti. Huma ssidnu lill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali biex isiru Children's Rights Champions u bekk ikunu għamlu wiegħda li se jipproteġu drittijiet tat-tfal. Preżenti kien hemm il-President Emeritus Mary Louise Colero Prieka li saħqet li din il-ħidma favur it-tfal mhux pass speċjali iżda dritt uman għal futur ta' pajjiżna. Qalet li t-tfal għandhom id-dritt jesprimu lilhom infushom fil-waqt li s-soċjetà għandha r-responsabilità li tisma' u taġixxi favurhom. Dawn il-proposti ġew approvati mill-Università ta' Malta bid-dekan Andrew Azzopardi qal li wieħed ma jistax jinsaw jeskludi din il-proporzjoni importanti tas-soċjetà li għandhom ikollhom vuċi u drittijiet daqs l-adulti. Il-proposti saru wara li 20,000 tifel u tifla semmaw leħinhom dwar dak li jixtiequ jaraw li jseħħ għal madwar 69,000 tifel u tifla f'Malta.